73 tunellata. Daqshekk żdiedet il-kwota tat-tonn għal Malta. Fil-laqgħa annwali tal-ICCAT f'Sevilla kien hemm żieda qawwija fil-kwota tat-tonn għall-Unjoni Ewropea. Din il-kwota ġiet innegozjata fil-Kunsill tal-Ministri tas-Sajd li tlaqqa fl-aħħar jiem fi Brussell li fih ġiet stabbilita l-kwota għal kull wieħed mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea għat 3 snin li ġejjin. Fit-tmiem il-laqgħa, is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Alicia Buġeja Sajd ħabbret li f'dawn in-negozjati Malta kisbet żieda fit-tunellata biex il-kwota telet minn 434 għal 507 tunellati, żieda ta' 17%. Żieda storika għas-settur tas-sajd tat-ton aħna nemmnu illi s-sajda tagħna għamlu ħafna sagrifiċċji fil-passat anke meta naqset il-kwota tat-ton. U allura la darba sa żdiedet min-naħa tal-ICCAT aħna ħanaraw illi Malta tingħata proporzjon xieraq sabiex inkomplu nassiguraw is-sostenibilità tas-settur u nkomplu nattiraw aktar żgħażagħ lejn is-settur tas-sajd. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd qalet li minn din iż-żieda fil-kwota tat-tonn se jibbenefika kulħadd, is-sajjieda kummerċjali, is-sajjieda dilettanti u l-konsumatur Malti. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali, Anton Refalo, qal li r-riżultati miksuba dwar il-kwota tat-tonn juru n-negozjati serji u b'saħħithom illi wettqet Malta biex tħares l-interessi tas-sajjieda Maltin waqt li jinżamm bilanċ bejn is-sostenibilità u l-għejxien tal-komunitajiet lokali.